Fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena l-Awtorità għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur l-MCCAA permezz tad-diviżjoni tagħha għar-regolamenti tekniċi wettqet aktar minn 8,000 spezzjoni ta' kontroll fuq diversi oġġetti għall-beħ minn ġugarelli ta' tfal sa prodotti tal-elettriku u minn lifts sa prodotti kosmetiċi jew kimiċi fost oħrajn. Permezz ta' spezzjonijiet ta' rutina li jsiru fil-ħwienet, każi li jiġu riferuti mid-dwana u anki investigazzjonijiet wara ilmenti direttament mill-konsumatur, il-prodotti jiġu ċċekkjati b'ħidma kollaborattiva mal-Inspections Coordination Office tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fil-perjodu in kwistjoni jirriżulta li l-Awtorità identifikat 85 każ fejn prodotti fis-suq ma kinux konformi mar-regolamenti. Iċ-Chairperson tal-Awtorità, Carmen Chantar, qalet lil One News li meta jinstabu tali irregolaritajiet ifisser li dawn jistgħu jkunu ta' riskju serju għas-saħħa u s-sigurtà tal-konsumatur. Kull każ jittieħed b'serjetà kbira u dan juri kemm importanti li jsir monitoraġġ kontinwu ħalli l-konsumatur ikun protett minn prodotti li jistgħu joħolqu periklu jew li ma jilħqux l-istandards meħtieġa tal-Unjoni Ewropea, sostnit Chantar. Minn barra hekk l-Awtorità għaddejja b'ħidma intensiva fuq diversi proġetti Ewropej biex jiġu ttestjati prodotti li jinstabu għal beħ lill-konsumatur Malti. It-testijiet isiru f'laboratorji akkreditati u f'nuqqas ta' konformità mal-liġijiet applikabbli jitwettaq risk assessment biex jiġi identifikat il-livell ta' riskju u tittieħed azzjoni xierqa. Ir-riżultat ikun ukoll maqsum ma' membri stati oħrajn biex tissaħħaħ il-kooperazzjoni u l-monitoraġġ tas-suq intern tal-Unjoni Ewropea. Id-diviżjoni twettaq ukoll it-testjar fuq vetturi speċifiċi bħala parti mill-obbligu tagħha ta' kull sena. Ma' dan isir it-testjar fuq prodotti li jinxtraw online minn pjattaformi popolari. Grazzi għal dan l-testjar is-sena l-oħra, fost l-oħrajn l-Awtorità Maltija ordnat lis-siti Shein u Temu biex isejħu lura żraben ta' tfal mixtrija minn Maltin wara l-instab li fihom kimika li taqbes il-livelli stipulati bil-liġi.